Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema u hekk dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u għejn lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema u hekk dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u ħulġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta sitna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema u hekk dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u ħulġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema u hekk dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u ħulġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet inkuronata mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema u hekk dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u ħulġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-trufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. skont il-femma tal-Papa u għal-bżonijiet tiegħu. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif fis-sema u hekk dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif fis-sema u hekk dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistruħu fis-slim. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistruħu fis-slim. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistruħu fis-slim. Amen. Verġni qabel it-twelid. Umm Alla, tlob għalina. Slim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Verġni fit-twelid. Umm Alla, tlob għalina. Slim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Verġni wara twelid. Umm Alla, tlob għalina. Slim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.
Glorja l-Missier l-Liben u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Il-Latanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qalb tagħna. Kristu il-qalb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om l-iżjed safja. Itlob għalina. Om l-iżjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-appostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. O Alla, inti li ried mitħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġin Qazza Marija. Għatina nitolbuk l-inna li nisqarruha Omm Alla li nkunu mejjunin bit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennu Omm qaddisa ta' Alla, la twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u mbierka. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirt teħżina l-oħra li jġġergħu fid-dinja għat-terfien tal-erwieħ. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.